B'investiment qawwi ta' 5 miljun euro, il-Gvern ħabbar l-introduzzjoni fuq il-Formularju Nazzjonali ta' Mediċina Innovattiva tat-tip GLP-1, immirata speċifikament għal madwar 2000 pazjent li jbatu bid-diabete tat-tip 2 u obeżità severa. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela fil-preżenza tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci u s-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Renzo De Gabriele. Il-Ministru tenna li l-introduzzjoni ta' dawn il-mediċini qed issir b'approach kaut, iżda determinat ibbażat fuq evalwazzjoni rigoruża kif ukoll fuq il-prinċipju ta' sostenibilità fit-tul tas-sistema tas-saħħa. U enfasizza kif il-mediċini GLP-1 ilhom jiġu diskussi b'mod estensiv fuq livell internazzjonali b'riżultati pożittivi li għanqlu tama ġdida fost il-komunità medika u l-pazjenti. Madankollu qal li r-responsabilità tal-Gvern hi li jivvaluta dawn l-iżviluppi b'serjetà u prudenza fil-waqt li jisma' mill-esperti kliniċi biex l-introduzzjoni tkun effettiva u sostenibbli fuq tul ta' żmien. Aħna maħniex qed ngħidu li din il-mediċina waħedha ħassolvi dawn iż-żewġ kundizzjonijiet. Aħna qed ngħidu li dawn il-mediċina huma għajnuna kruċjali, huma għajnuna tajba ħafna biex flimkien ma' miżuri oħrajn il-kundizzjonijiet tat-zokkor u tal-obeżità nistgħu nikkontrollawhom u nsalvaw il-ħajja tal-pazjent. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet ingħad li din il-miżura tifforma parti minn viżjoni usa tal-Gvern li tpoġġi lill-pazjent fiċ-ċentru tagħha b'enfasi fuq kura holistika u aċċess ġust għal dawk li l-aktar għandhom bżonn.